Fl-2017 kien hemm tnaqqis ta' 78% fin-numru ta' waslit ta' persuni fil-Mediterran ċentrali. Dan ifisser li għal kull 100 persuna li qasmu mill-Libja għall-Ewropa qed jaqsmu biss 22 individwu. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li indirizza l-laqgħa tal-Core Group tal-Musec f'dar il-Mediterran għall-konferenzi fil-Belt. Li ma laqgħa kien hemm preżenti l-Ministru Helena Dalli u s-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia. Dottor Muscat sostna li l-pożizzjoni ta' Malta dwar l-immigrazzjoni hija waħda ċara u konsistenti. Sostna li waqt li Malta lesta li tkun solidali, għandha ssir distinzjoni bejn immigranti li qed ifittxu kenn fl-Ewropa u oħrajn ekonomiċi. Hemm differenzjazzjoni rridu niddifferenzjaw, forsi jistgħu ma nkunux popolari bejn genuine asylum seekers li qed jitilqu minn żoni ta' konflitt li qegħdin f'periklu għal ħajjithom, dak fil-fema tiegħi għandu jkun hemm korriduri umanitarji bħala parti mid-deal finali, korriduri umanitarji li dawn il-persuni m'għandhomx għalfejn jirriskjaw ħajjithom biex jitilqu minn pajjiżhom, imma letteralment jittieħdu minn dak il-pajjiż jew minn dik iż-żona u jinġabu. Ma mbagħad trattament differenti għal persuni li huma economic migrants li sempliċement mhux qed jsibu xogħol f'pajjiżhom u jridu jiġu jintbagħtu lura ġewwa pajjiżhom. Dottor Muscat innota li ras għal ras Malta hija t-tieni l-aktar pajjiż batta applikazzjonijiet ta' persuni li qed ifittxu kenn fl-Ewropa. Dwar l-użu tal-fondi Ewropej, il-Prim Ministru semma kif Malta tinsab fuq quddiem-net. Għalli pajjiżna huwa mħejjes sewa n-negozjati li diġà bdew brabta mal-pakkett il-ġdid u għalli l-ewwel proposta tal-Kummissjoni Ewropea hija bażi tajba għad-diskussjoni. Għalli għall-ewwel darba id-diskussjoni titratta 27 pajjiż hekk kif il-kontribuzzjoni u r-refużjoni tar-Renju Unit qed titħalla barra. Għalli d-diskussjoni titratta għad ta' fatturi ġodda fosthom iż-żieda fil-prodott domestiku gross ta' Malta fl-aħħar snin. Għalli minkejja tkabbir ekonomiku ta' Malta hemm żvantaġġi strutturali li ma jistgħu jiġu mejjuna bl-ebda żieda fit-tkabbir.